dal-għodu għal din il-konferenza tal-aħbarijiet. Ir-raġuni li din l-lum il-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qed iġġib il-qudiem il-konferenza li tagħmel ta' kuljum u r-raġuni li qed magħha jiena nikellum hu li fl-aħħar 24 siegħa ġifieri mill-aħħar konferenza tal-aħbarijiet sa issa kellna 52 persuna f'Għawdex u f'Malta illi ġew reġistrati bħala pożittivi, ġew konfermati li huma pożittivi għal coronavirus għal COVID-19. 4 minn dawn il-persuni huma Għawdxin u 48 l-oħra huma Maltin. Minn hawn ftit minuti oħra il-professur Għawdxin tkun tista' tina breakdown ta' dawn il-każijiet b'mod iżjed dettaljat. Li rrid ngħid hu illi din il-figura tal-lum, ġifieri li issa kważi qed noqorbu lejn il-300 każ b'kollox ta' COVID-19 ġewwa pajjiżna fil-fatt 293 każ, mhix xi ħaġa li qed toħodna b'sorpriża. Ġifieri din hija figura illi aħna meta konna qegħdin naraw il-curves, il-numri ta' pazjenti ġodda li kienu qegħdin ikollna matul il-ġimgħat, sirna eżatt xahar minn mindu kellna l-ewwel każ ta' COVID-19 ġewwa Malta, u f'dawn l-aħħar ftit ġranet, f'dawn l-aħħar 15 minn mindu n-numri kienu biżejjed li stajna nagħmlu predictive modeling tagħna ġewwa Malta, konna qegħdin nistennew illi ikollna tat-tip ta' figuri fil-fatt mhux illum, imma ftit ġranet ilu, ġifieri li konna ħanilħu il-300 każ ġdid ta' pazjenti bil-coronavirus ġewwa Għawdex u Malta, konna qed nistennew biex inkunu preċiżi il-ġimgħa li għaddiet. U l-fatt li ttardjajnieh bi ftit ġranet u qed nilħuh issa bejn illum u għada, ifisser illi l-miżuri li aħna daħħalna numru ta' ġimgħat ilu, numru ta' ġranet ilu, jidher li qed jiġu segwiti tajjeb mill-poplu tagħna. Il-miżuri li għandna in place, jiġifieri dawk il-miżuri kollha li ħabbarna fuq safar, fuq skejjer, fuq restaurants, bars, fuq nies vulnerabbli, fuq kif persuna jista' jkun jaħdem id-dar u ma jaħdimx ġol uffiċċju. Dawk il-miżuri kollha li daħħalna matul dan ix-xahar kemm ilna bil-pazjenti COVID kollha daħħalnihom skont l-evidenza xjentifika li kellna u daħħalnihom billi konna qed inħarsu lejn il-modell li qiegħed issa jiġri bħalissa. Ġifieri dal-figura ta' 52 każ ġdid hija in keeping ma' dak li konna qegħdin nipprevenu u allura l-miżuri li daħħalnihom fuq dan is-xenarju u l-importanti hu li dawn il-miżuri nibqgħu nħarsuhom, nibqgħu fokati, nibqgħu dixxiplinati għax il-curve qed tiġri, qed timxi skont kif konna qegħdin naħsbu aħna. Irrid ngħid għax kellni numru ta' mistoqsijiet, anke messaġġi minn ġurnalisti u minn nies oħrajn, illi dawn it-52 każ illi kellna f'daħħar 24 siegħa, daw bħalma nagħmlu f'kull każ ieħor. Qegħdin l-ewwel nies niżolawhom wieħed wieħed. Imma mbagħad nagħmlu dak li jgħidu contact tracing biex naraw huma minn fejn setgħu ħadu mill-mikrobu u wkoll dawk in-nies li setgħu kellhom kuntatt sinifikanti magħhom biex dawk il-persuni illi allura jistgħu jkunu friskju akbar illi jkollhom il-mikrobu huma nżommhom fi kwarantina. Dal-contact tracing illi nagħmlu f'kull każ u qegħdin nagħmluh ukoll f'dawn 52 persuna sa issa ma jwassalniex biex naħsbu li dawn il-każijiet huma relatati mas sitwazzjoni ta' ħalfar. Qed ngħidha di għax kellna ħafna mistoqsijiet u ħafna xnijat illi daw ġew minn ħalfar u ma ġewx minn ħalfar. Ġew minn ħalfar u ma ġewx minn ħalfar. Dawn il-52 każ speċifiku sa issa mill-informazzjoni li għandna ma jidhirx illi huma relatati ma' ħalfar, ma jfissirx illi f'ħalfar fl-Open Center ta' ħalfar mhux se jkollna aktar każijiet fil-ġranet li ġejjin. Fil-fatt, ir-risk assessment li aħna għamilna il-ħadd li għadda matul il-ġurnata ta' nhar il-ħadd, fil-fatt wassalna biex nipprevenu li f'ħalfar ħajkun hemm każijiet oħra u għalhekk l-Open Center ta' ħalfar kollu poġġenjih taħt kwarantina. Però daw 52 każ tal-lum mhumiex każijiet illi issa jidher li huma direttament relatati ma' ħalfar. Irrid ngħid li l-bieraħ għamilna rekord ta' testijiet, biżna 800 test, għamilna 825 test f'Għawdex u f'Malta u t-target tagħna hu illi nilħqu l-1000 test kuljum. Rrid nirringrazzja l-ewwel nies tal-laboratorji
illi ta' Mater Day illi qegħdin jaħdmu sigħat twal, kultant anke sa sigħat bikrin ta' matul il-lejl biex ikunu jistgħu jtuna daw it-testijiet fil-ħin. U rrid nirringrazzja wkoll mod qawwi lil dawk il-persuni, dawk il-professjonisti li għandna fis-swabbing centers tagħna, għandna 4 swabbing centers, wieħed Għawdex, għandna wieħed ġewwa Luxol, wieħed ġewwa Ħalluqa, viċinanza ta' Ħalluqa u ieħor ġewwa Mater Day. Daw il-nies, daw professjonisti li qegħdin jagħmlu daw swabs, rrid nirringrazzjaw hemm numru ta' professjonisti differenti, inkluż numru ta' dentisti illi għax naqqas ix-xogħol tad-dentistrija qegħdin anke jsawtuna servizz hemmhekk u daw il-persuni kollha qed jagħmluha possibbli li aħna nagħmlu dat-testijiet kollha, illi allura mbagħad jagħtina l-opportunità illi nindunaw minn kmieni jekk ikun hemm persuni infettati, niżolaw lilhom, intuhom it-trattamenti li għandhom bżonn u nkunu nistgħu npoġġu nista' madwarhom ġo kwarantina biex dejjem inżommu dil-mowġa kbira ta' infezzjonijiet illi ħakmeġ ħafna pajjiżi oħra b'mod kontrollat illi nafu li titla' għax dik hija l-previżjoni tagħna, imma titla' b'mod kontrollat illi aħna bħala servizz tas-saħħa nkunu nistgħu nleħqu magħha. Fil-fatt biex nipproteġu kemm jista' jkun aktar il-ħaddiema tagħna kemm fl-isptarijiet kif ukoll dawk li huma fuq il-front line l-armata, l-pulizija, in-nies tas-CPD, ta' civil protection. Bdejna mill-bieraħ nagħmlu testijiet naqra iżjed intensivi fuq dawn il-persuni biex nipproteġu mhux biss lilhom imma anke lill-familjari tagħhom. U dalgħodi jiena ħabbar żewġ numri tat-telefon għal healthcare workers għax bdejna minn hemmhekk illi jkunu jistgħu jċemplu fuqhom biex jekk ma nkunux qed diġà qednilhom aħna jiġu forward huma ħalli nagħmlu testijiet kemm jista' jkun lin-nies li għandna jaħdmu fis-servizzi tas-saħħa. Il-numri huma 2545 għal nies ta' Mater Day ta' Seretni Magħmur ta' Boffa 2545-1111 u għal nies tal-primary health care, ġifieri tobba, nurses, spiżjara, dentisti, kull min jaħdem fil-qasam tas-saħħa, fil-ċentri tas-saħħa tagħna. Kif ukoll għal dawk li jaħdmu fl-isptar ta' Għawdex u dawk li jaħdmu ġewwa Mount Carmel, in-numru huwa 2364-5002 2364-5002. Daw in-numri diġà ħabbarnihom mod pubbliku, ħafna mill-ġurnalisti u mill-online sites tellawhom u il-healthcare workers kollha inkluż in-nies tal-maintenance, il-cleaners, kull min jaħdem fl-isptarijiet u fis-sistema tas-saħħa tagħna jkun qed jirċievi ċirkolari biex inkunu nistgħu nittestjaw kemm jista' jkun minn dawn in-nies li qegħdin ikunu fuq il-front line ta' din il-battalja kontra l-epidemija tal-COVID. Nerġa' ngħid li 52 każ tal-lum mhumiex każijiet li ħaduna b'xi sorpriża, imma huma skont kif konna qegħdin nipprevenu. Jekk kien hemm xi sorpriża kienet illi ġew illum ma ġewx ġranet qabel. Skont il-curve li konna qegħdin nipprevenu 300 każ illi issa wasalna biex ikollna Malta kellhom ikunu ġranet ilu u mhux illum. Madankollu xorta importanti illi nżommu id-disciplina, nżommu l-focus, nżommu l-responsabilità għax is-suċċess jew le ta' kemm jirnexxielna nżommu taħt kontroll. Dil-epidemija ħajiddependi fuq kull wieħed u waħda minnha, fuq kull Għawdxija u kull Għawdxi, fuq kull Maltija u kull Malti. Kollha kemm aħna rridu nagħmlu s-sem tagħna b'responsabilità biex nżommu s-saħħa tagħna tajba u s-saħħa tan-nies ta' madwarna. U allura huwa importanti illi dak kollu illi tgħidilna s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, illi noħorġu aħna bħala Dipartiment tas-Saħħa. Il-miżuri kollha li qegħdin inħabbru u li ħabbarna sal-lum jibqgħu jiġu osservati b'mod rigorus. Naf illi dina mhix kwistjoni ta' ġurnata, mhix kwistjoni ta' ġimgħa, mhix kwistjoni ta' xahar, hija kwistjoni illi hija ta' ċertu żmien, imma huwa importanti illi kollha kemm aħna nżommu d-disciplina tagħna ħalli nżommu s-sitwazzjoni taħt kontroll. Jiena rrid ngħid illi jiena kburi ħafna bir-rispons li qed ikollha mill-poplu u mill-pubbliku ġenerali Malti. Mhux biss il-pubbliku ġenerali, imma anke l-industrija, anke il-nies tal-business tagħna. Mhix kwistjoni għax hemm il-multi, imma qegħdin naraw kooperazzjoni sħiħa mill-nies tal-ħwienet, mill-restaurants, mill-bars li kollha qegħdin joqogħdu għal dak li qegħdin nitolbu aħna xi jafu li din hija sitwazzjoni li kollha kemm aħna rridu niffaċċjaw u nelbu flimkien. Jiena llum pereżempju ħankun qiegħed wara nofsinhar inżur fabbrika illi bidlet l-operat tagħha biex tipproduċi il-visors
għal-healthcare workers tagħna. S'issa daw konna nimportawhom kollha minn Malta, minn barra minn Malta. Issa wkoll għandna l-opportunità biex nipproteġu aktar il-healthcare workers tagħna anke għandna industrija Maltija li jettejn f'dan ir-rigward. U nafu wkoll li hemm ħafna nies li jridu jivvolontarjaw, jagħtu s-sem tagħhom anke b'mod attiv f'din il-sitwazzjoni u minn din il-ġimgħa nkunu qegħdin noħorġu sejħa biex nibnu database ta' nies li jistgħu jiġu l-qudiem u jagħtu xi forma ta' għajnuna b'mod volontarju ħalli meta jasal il-waqt nkunu nistgħu nitolbu nies kont il-ħili differenti li jkollhom u li jkunu jistgħu jagħtu servizz lill-kumplament tal-pubbliku. Irrid nagħmel appell lill-employers illi jistgħu jagħtu telework lil ħaddiema tagħhom, jiġifieri jżommu l-ħaddiema tagħhom id-dar u jaħdmu mid-dar, da jagħmluh. Naf illi jista' jkun hemm bżonn tibdil fil-metodi ta' kif isir ix-xogħol ta' kif wieħed jagħti il-targets differenti lil ħaddiema tiegħu, imma dan il-mument huwa importanti illi kemm jista' jkun nies li kapaċi u jistgħu jaħdmu mid-dar biex naqsu kemm jista' jkun il-kuntatt bej persuna oħra. Għax dal-virus jittieħed biss jekk ikun hemm kuntatt bej persuna infettiva u persuna oħra. U jekk tkun id-dar u m'intix qed tintaqa' b'mod fiżiku ma' nies oħrajn mal-familjari tiegħek tal-virus ma teħdux. Hija daqshekk sempliċi. U allura huma importanti l-appell tagħna li għamilna mill-bidunet. Nerġgħu nibqgħu nagħmlu jekk m'għandekx toħroġ għalfejn toħroġ mid-dar, toħroġ biss għall-affarijiet essenzjali, speċjalment in-nies vulnerabbli rridu nibżgħu għalihom, in-nies ta' fuq il-65 sena, il-kull min għandu mart kroniku, għalkemm din il-kondizzjoni tista' taffettwa lil kulħadd u tista' tħalli konsegwenzi fuq kulħadd. U allura huwa importanti li nibżgħu għal xulxin. Is-solidarjetà ta' bejnietna hija importanti. Ħajkun hemm persuni illi jew għax għandhom kondizzjoni diġà jew għax is-sitwazzjoni tal-lum twassal għalhekk illi ħajbatu anke mentalment. L-għajnuna ta' bejnietna hija mingħajr prezz, illi inti taqbad it-telefon, taqbad l-Skype, taqbad il-mezzi l-oħra u titkellem mal-qraba tiegħek ma' nies li taf li jista' jkollhom bżonn il-kuntatt anke jekk mhux fiżiku huwa imprezzabbli. Ejja nagħmluh, ejja nżommu xulxin kemm jista' jkun inħossu li qegħdin ġo xibka ta' solidarjetà għax dak huwa sabiħ tal-poplu Malti, dak huwa sabiħ tal-poplu Malti. Ejja da sabiħ noħorġuh u ngħinu lil xulxin. Aħna millum bdejna servizz ta' helpline ġdid 1770 għal dawk il-persuni li jħossu li għandhom bżonn għajnuna jew support mentali, għal min għandu ansjetà, għal min qed iħossu imdejja b'depression. 1770 huwa servizz li bdejna nagħtu anke flimkien ma' Richmond Foundation, inselmilhom minn hawn tax-xogħol li qegħdin jagħmlu. Illum u għada ħajkun qed jaħdem fuq bażi ta' 12 siegħa, ġifieri bħalissa huwa miftuħ sa 8 tal-lejla u għada mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija, 1770. Minn nhar il-ħamis, nkunu nistgħu nħabbru d-dettalji aktar tard, ħajibda jaħdem 24 siegħa kuljum. Ġifieri dan huwa il-Mental Health Helpline 1770. Nitlob il-min iħoss verament iħoss, mhux għal xejn inkella niswom pjaw u ma nlaħqux ma' min verament għandu bżonn. Min verament għandu bżonn jużah b'mod għaqli nerġa' ngħid 1770 illum sa 8 ta' filgħaxija miftuħ diġà bħalissa, għada mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija, mill-ħamis jibda jaħdem 24 siegħa kuljum. Ħanejt ftit kelmiet bl-Ingliż, nitlob anke lill-medja li forsi jużaw bħala klipp separata, għal dawk ir-residenti ġewwa pajjiżna li forsi ma jifhmux bil-Malti biex il-messaġġ li qegħdin nwasslu llum jasal anke għal dawk residenti li huma parti essenzjali u parti integrali mis-soċjetà Maltija. Good morning, I'll few words in English just to bring up to speed our English-speaking residents here on the island. Today we have 52 new cases which have been reported positive for COVID over the last 24 hours. This brings the total close to 300. In fact, it's now at 293. But it's a figure that we have been expecting for the last few days. In fact, if anything, the 300 mark of new cases, of prevalent cases, we have been expecting for a few days. And
really and truly, we were expecting this figure to be prevalent in Malta about a week ago. So we are on the curve that we have been predicting, and the measures that we have put in place over the last month or so are measures which are commensurate with the numbers that we are seeing today and that we have been seeing over the last few days. Of course, I ask each and every one of us to be vigilant, to be disciplined, to be responsible, and to follow to the letter the recommendations that we have been issuing over the last few weeks. Stay at home as much as possible. If you can telework rather than go to your office. Only go out for essential visits. We ask collaboration of everyone. Unless we have everybody on board, we will not be able to keep the curve as low as we would like it to be. On our part, we have, over the last 24 hours, done a record of COVID tests. We've had 825 tests yesterday. And as of today, we are introducing a new effort to test as many healthcare workers as possible, which will, of course, protect our healthcare workers as well as their families. Again, my appeal to all of you is to stay at home as much as possible. There is a new helpline which people can phone if there are mental health issues. It's 1770, open from now till 8 o'clock in the evening, today and tomorrow, and then 24 hours a day from Thursday coming. Again, my appeal is for everyone to collaborate, to cooperate, to be disciplined. Now is the time to show solidarity with each other, but now is also a time to stay at home as much as possible so that we look after our health and the health of our loved ones. Xarmejn ħanitlob lilek issa tina naqra rendi kont ta' daw 52 persuna, mbagħad nkun nistgħu ngħidu xi mistoqsijiet mingħand il-ġurnalisti. Grazzi. Aħna bħalma qegħdin taraw qegħdin dejjem inżidu kemm qegħdin nagħmlu swabs ħalli aħna kemm jista' jkun naqbdu n-nies kmieni kemm nistgħu biex inkun nistgħu nieħdu l-public health measures mill-ewwel ħalli nkun nistgħu innaqsu l-firxa ta' din il-marda. Minn dawn 52 riżultat li ħarġu pożittiv kellna 12 li ħarġu matul il-ġurnata u dawk it-tim tal-case management li huma tobba tas-saħħa pubblika li huma trejnjati kif jagħmlu investigazzjoni tal-każ u mbagħad għandek il-contact tracing team ukoll. Dawk diġà inħadmu fejn dawn it-12 il-każ kellna 6 li huma nisa u 6 li huma irġiel. Għandna minn dawn 9 minnhom li kienu Maltin fosthom kien hemm wieħed Għawdxi. Kien hemm 2 minnhom li kienu Indjan ta' nazzjonalità Indjana però residenti għaw Malta u kellna każ ieħor persuna li huwa mis-Somalja però tajjeb ngħidu li dan mhuwiex miċ-ċentri però kien diġà qiegħed jgħix fil-komunità. Dawn kollha ġew investigati, hemm minnhom li kellhom is-sintomi, hemm minnhom li kienu nqabdu meta aħna konna qegħdin nagħmlu dak il-pre-op li qegħdin nagħmlu Mater Day bħala proċedura waħda mill-screening measures li qegħdin nagħmlu. U għalhekk bħalma konna diġà qegħdin ngħidu hawnhekk qegħdin insibu nies li jew ikollhom sintomi li huma vera ħfief jew inkella jkun għadhom ma bdewx bis-sintomi. U dawk huma fejn qegħdin nagħmlu l-enfasi tal-miżuri tagħna ta' social distancing u anke li kemm jista' jkun in-nies ma joħorġux ħlief għal bżonnijiet għaliex meta toħroġ barra ma tafx ma' min tista' tiltaqa' li jkun qiegħed iġordan il-virus. Il-kumplament ta' 39 każ li daħlu propju matul il-lejl bħalissa hemm ħidma għaddejja mill-contact management team tajjeb u l-contact tracing team. Minn dawn l-informazzjoni li għandna sa issa hija li hemm 19 minnhom li huma nisa u l-20 l-oħra huma irġiel. Bħala nazzjonalità għandna 37 minnhom li huma Maltin, fosthom hemm 3 Għawdxin li dawn it-3 kollha qegħdin jinżammu l-isptar ta' Għawdex u għandna 2 oħra barranin li nerġa' nirrepeti ma kinux immigranti. Bekk aħna qegħdin inkomplu bit-testijiet ta' swabs tagħna li dejjem qegħdin jiżdiedu miċ-ċentri kollha li għandna u tajjeb ngħidu li sa issa għamilna 11,740 tests. U minn dawn għandna 293 li huma pożittivi. Però il-ħidma tagħna ta' kontingenza li għadna f'dan il-fażi ta' kontingenza hija li nibqgħu nsibu iktar nies għaliex aħna iżjed ma nsibu iżjed nafu li nistgħu nieħdu l-miżuri. Iżjed jinkwetawna dawk in-nies li maħniex insibu għaliex dawk jistgħu jkunu n-nies li qegħdin iferxu. Allura l-uniku ħaġa li jistgħu jagħmlu l-pubbliku hemm barra hija li jħarsu dawk il-miżuri li qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni għalih f'dan l-istadju li qegħdin fija bħalissa. Grazzi. Grazzi, Professor Għawdxin, nieħdu xi mistoqsijiet virtwali mingħand il-ġurnalisti. Naħseb għandna l-ewwel ġurnalist li huwa Claudio Colleiro tal-Orizzont. Claudio.
Tajba Ministru, Prof. Għawdxin. Fid-dawl illi kienet reġistrata sida sostanzjali fil-każi pożittivi reġistrati. Għandkom idea meta se jkun qed jintlaħaq il-pik jew taraw li dan hu biss perjodu imbagħad in-numri se jerġgħu jonqsu. Fl-istess waqt xaqt nistaqsi wkoll jekk taħsbux li għandu jsejjaħ lockdown. Mela Claudio, kif spjegajt matul dawn il-ftit minuti li għaddew, il-figuri li qegħdin naraw llum u li għamilna il-miżuri għalihom kienu l-figuri li stennejna. Ġifieri aħna konna qegħdin naraw meta nagħmlu il-predictive modeling tagħna illi ħajkollna dat tip ta' numri, anzi probabbilment konna qed nistennhom jaslu il-ġimgħa li għaddiet. Il-fatt li waslu llum u mhux il-ġimgħa li għaddiet huwa sinjal ta' kemm il-poplu Malti qiegħed isegwi u qed jikkoopera ma dak li qegħdin ngħidulu u tgħidlu il-President tas-Saħħa Pubblika. Però ma jfissirx li xi ħadd jista' jitlef il-focus jew jista' jitlef id-disciplina jew nistgħu nieħdu l-liġi bidejna. Importanti li kulħadd jikkolabora u kulħadd jikkoopera. Aħna nimxu meta ngħid aħna in-nies li jaħdmu l-istatistika fil-qasam tas-saħħa jimxu fuq xi ħaġa li jgħidula l-R factor, ġifieri kemm persuna jagħti l-infezzjoni lil persuni oħrajn. Hemm pajjiżi u partit ta' pajjiżi fejn leħqet tlieta, ġifieri kull persuna infetta tlieta oħra. F'Malta aħna qed nimmiraw illi dinha tkun ta' bejn persuna jagħti infezzjoni l persuna u l-1.2 jew 1.1. Dak huwa l-R factor li qegħdin aħna nipprevedu li għandu jkun u fuq dak qegħdin nimxu. U skont dak il-figuri, 300 każ li għandna bejn wieħed u ieħor issa kellhom jaslu l-ġimgħa li għaddiet, ġifieri qegħdin nżommu mal-previżjonijiet illi kellna u allura f'dal mument l-istazzjali mhux li nżidu miżuri oħra, imma lil miżuri li daħħalna sa issa nibqgħu nosservawhom b'mod rigorus, b'mod illi nafu li mhumiex biss ta' ġimgħa jew ta' 15 imma anke possibilment ta' aktar żmien biex bekk dat-tir li għandna, dil-curve li aħna nixtiequ li naraw nibqgħu nżommuha. Kurt Sansone, Malta Today. Ministru, naf li qed tgħidilna isma' konna qed nistennew dawn in-numru ta' każijiet u suppost skont il-modeling kellhom jiġru ġimgħa ilu. Però ovvjament hija spike li ma rajniex s'issa. Mill-contact tracing li sar s'issa, hemm xi affarijiet komuni bejn dawn il-każijiet, ma nafx forsi n-nies fuq l-istess post tax-xogħol fabbriki partikolari xi jidħulna rapporti differenti li seta' kien hemm każijiet f'ċerti fabbriki. Jew jien naf marbutin mal-ħruġ li kien hemm ġimgħa ilu fil-public holiday jum il-ħelsien u l-ħdud, ma nafx jekk s'issa hemmx linja komuni bejn dawn il-każijiet. Eżatt, bħalma kon qegħdin naraw fil-bidu il-każijiet li kellna kienu relatati ma' safar, u mbagħad beda jkollna l-każijiet li huma relatati ma' contacts ta' dawk li kienu sifru. U mbagħad imxejna billi kellna numru ta' każijiet li kienu relatati ma' kontatti ta' xulxin. Għandna ftit clusters fejn aħna nistgħu nindikaw li kienu fuq postijiet, pereżempju, ftit minnhom tax-xogħol, imma l-maġġor parti kienu clusters li kienu relatati ma' nies fl-istess familja. Jiġifieri sa issa aħna li sibna għandna li jisu sa fourth generation meta inti tibda timxi minn persuna għall-oħra. Però li inti kollok tifqija kbira ġa post tax-xogħol s'issa dak għadna ma rajniex li huwa tajjeb li qegħdin naraw li mhux qed ikollna dawn il-każijiet għaliex huma kollha sforz ta' ħidma li qiegħda ssir f'ħafna postijiet tax-xogħol fejn aħna wkoll hemm ir-rekomandazzjoni ta' distancing fuq il-postijiet tax-xogħol li jkun hemm in-nies li ma jkunu ma jifilħux ma jmorrux fuq il-post tax-xogħol u hekk għandu jkun biex aħna nibqgħu nipproteġu lill-pubbliku. Fuq rigward meta seta ġara s-sors ta' dawn il-każijiet għandek diversi raġunijiet li jista' joħorġu. L-ewwel tajjeb ngħidu li aħna għamilna rekord ta' testijiet. Allura għandek iżjed ma tittestja iżjed għandek ċans li inti ħajoħorġu iżjed każijiet. Però wkoll irridu niftakru li aħna qegħdin inkomplu nżidu iktar l-arfin tan-nies biex jiġu iktar il qudiem. U anke konna qegħdin insemmu x'inhu huma s-sintomi, qegħdin isibu ħafna nies li qegħdin jiġu quddiem biex jagħmlu test għaliex qegħdin jisimgħu x'kienu s-sintomi. U anke qed inwasslu l-messaġġ li iva anke sintomi ħfief ukoll tajjeb li inti tiġi tagħmel it-test. Allura dak huwa l-fatt li n-nies jiġu iktar qrib.
Fuq meta jiġru aħna nafu li l-incubation period ġifi minn meta inti tiltaqa' mal-virus sakemm inti jista' joħroġlok is-sintomi il-massimu huwa ta' 14-il ġurnata. Però l-average huwa bejn 2 to 7 days. Jiġifieri seta' dawn in-nies iltaqgħu mal-virus minn jumejn sa 5 ijiem ilu u l-massimu ta' 14-il ġurnata. Meta l-persuna iltaqa' mal-virus u eżatt fejn iltaqa' mal-virus ikun diffiċli ħafna sakemm ma inti jkollokx kuntatt li huwa tista' tiddefinih. Grazzi. DPM, Kit Demikoli. Deputat Prim Ministru Professor Għawdxin, illum mal n-nies semmaw dik iċ-ċifra żgur li kif qal Kert qabli inħasslu xi ftit għax ħallhom xahar feċ l-ewwel każ u issa qrib 300 każ. Il-mistoqsija tiegħi hija jekk minn dawn il-każijiet li kien hemm f'dawn l-aħħar 24 siegħa, jekk kienx hemm uħud minnhom rappurtati f'djar fejn jgħixu anzjani għax aħna rċevejna rapporti li possibilment kien hemm każijiet f'djar tal-anzjani. U jekk huwa l-każ, jekk tirrakkomandawx li l-anzjani jinħarġu minn daw id-djar u jmorru ma' wliedhom possibilment li bħalissa mhux qed joħorġu mid-dar. U t-tieni mistoqsija u l-aħħar waħda x'inhi l-pożizzjoni konkreta tagħkom fuq il-maskri. L-Awstrija bidlu l-pożizzjoni, issa jitolbu lin-nies biex jilbsu l-maskri, Malta sa issa għadha mhux ċara. Ħanwieġeb parti minnha u mbagħad il-parti l-oħra twieġibha Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Mela ħan nitkellmu naqra fuq il-maskra, ġen hija mistoqsija illi qiegħda tissemma u tajjeb illi nibdu nitkellmu dwarha. Aħna nimxu dejjem mill-bidunet ta' dinja u hekk nibqgħu nagħmlu nimxu dejjem mal-evidenza xjentifika li jkollna illi tista' tinbidel minn żmien għal ieħor naturalment u dejjem aħna noqogħdu fuq dik l-evidenza. Ir-raġuni għalfejn tilbes maskra tista' tkun jistgħu jkunu tnejn. Tista' tilbes maskra biex tipproteġi lilek innifsek. U aħna f'każijiet fejn għandna persuni li qegħdin f'kuntatt ma' persuni li jista' jkollhom jew li għandhom il-virus daw jilbsu l-maskra biex jipproteġu lilhom infushom. Ġifieri fejn tkom taraw kemm fuq il-televiżjoni lokali, anke televiżjoni barra minn Malta, dawk il-ħaddiema fl-isptarijiet, tobba, nurses, l-ispiżjara, eċetera, dawk il-ħaddiema li jkunu qegħdin jaħdmu ma' pazjenti li jkunu infettivi għax ikunu infettati, dawk jilbsu l-maskra biex jipproteġu lilhom infushom. U fejn ikun hemm allura dal-kuntatt ta' persuna jew kuntatt possibbli ta' persuna ma' persuni infettati, tilbes maskra biex tipproteġi lilek innifsek. Però mbagħad jistgħu jesistu sitwazzjonijiet fejn inti tilbes maskra biex ma xxerriċ il-mikrobu inti. Ġifieri li inti kollok il-mikrobu u tilbes il-maskra mhux biex tipproteġi lilek innifsek imma biex tipproteġi lill-oħrajn. U fil-fatt numru ta' pajjiżi fejn il-virus infirex ħafna fil-komunità u allura ikun hemm numru ta' persuni sow illi huma infettivi qed joħorġu rakkomandazzjonijiet biex kulħadd jilbes il-maskra mhux biex jipproteġi lilu nnifsu imma biex jekk għandu l-mikrobu ma jtieħx l-oħrajn. Aħna f'Malta għalkemm in-numru tal-lum huwa hemm qabża minn tal-bieraħ imma għadna ma wasalniex f'dan l-istadju fejn tant għandna nies fil-komunità illi l-gvern joħroġ xi direttiva biex kulħadd jilbes maskra. U rridu noqogħdu attenti li mhux il-maskri kollha huma tajbin. Sansitra jistgħu jkun hemm maskri illi jagħmlu żied ħsara għax jixxarbu malaj bil-bżieq ta' persuna u hemmhekk aktar il-mikrobi jkunu jistgħu jfaqsu. Ġifieri wieħed irid joqgħod attent illi meta jkun il-waqt, jekk ikun il-waqt, aħna noħorġu ir-rakkomandazzjonijiet tagħna dwar maskri biex mhux biex tipproteġi lilek innifsek, dak diġà nagħmluha il-healthcare workers li jkunu f'kuntatt intom il-libis protettiv kif huwa rakkomandat mill-CDC u mill-Qagħda Dinjija tas-Saħħa. Imma jekk ikun rakkomandat illi fis-soċjetà Maltija il-persuni jilbsu l-maskri biex ma jtux il-ħadd ieħor, noħorġu rakkomandazzjoni aħna u mbagħad x'tip ta' maskri wkoll wieħed ikun irid juża. Għalissa għadna ma wasalniex f'dak l-istadju jekk naslu hemmhekk inkunu nistgħu inwasslu l-messaġġ kif qegħdin inwasslu llum dal-messaġġ fuq il-każi li għandna llum. Forse tispjega tad-dar tal-anzjani. Iva, minn dawn il-każijiet li rrapportajna kellna każ ta' anzjana li kienet qiegħda f'dar tal-anzjani u f'dan il-każ hemmhekk jittieħdu l-miżuri mill-ewwel biex naraw min kienu n-nies li kienu f'kuntatt jekk kien hemm anzjani li jkunu fl-istess kamra mal-persuna dawn jiġu kwarantinati u wkoll ittestjati u dik il-persuna li tkun pożittiva mill-ewwel inħarġet fejn indbatet ġa isolation ward biex ma jkunx hemm iktar kuntatt. Barra minn hekk ukoll isir il-contact tracing tal-istaff li se
seta' kellu kuntatt mal-persuna ħalli naraw ukoll li dawn ikunu ġew protetti u anke li ma jkunx hemm espożizzjoni. Hawnhekk għandek sitwazzjoni fejn inti għandek numru ta' nies li huma vulnerabbli li qegħdin flimkien, però hawnhekk naraw ukoll li d-djar tal-anzjani kemm dawk tal-gvern kif ukoll dawk tal-privat kienu ġa mill-bidu ħadu ħafna miżuri biex aħna nkunu nistgħu nevitaw li jkollna dis-sitwazzjoni. U l-fatt li kellna ftit każijiet li kienu fid-djar tal-anzjani turi li dawn il-miżuri qegħdin jaħdmu. U għalhekk qed ikun hemm dawn miżuri li huma stretti biex aħna nipproteġu l-iktar nies li huma vulnerabbli. Levi Malta, Julian. Good morning, Deputy Prime Minister and Superintendent Għawdxin. My question is in relation to the Open Centre. Now, I know you said that none of the 52 were from the Open Centre. However, there are still a number of issues within it, especially with regards to, let's say, quarantine measures, because we're still seeing large groups of people occupy public spaces, share bathrooms, share bedrooms, and whatnot. Is there any way to impose government measures like the 3-person rule imposed on the public inside the Open Centre, given the restrictions that there is with size and population? Mela, Iva Ġuli, naħna l-persuni kollha ġo l-pajjiż kollha rridu u knamlu nagħtu l-kura fejn ikun hemm bżonna. Ġifieri persuna ġewwa jew barra l-Open Center jingħata l-istess kura jekk ikollu bżonn il-kura medika irrispettivament minn fejn u minn x'tal-ima razza hu, ġifieri dik hija ċara. U wkoll il-regoli li japplikaw għas-soċjetà ġenerali japplikaw kullimkien inkluż fiċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar. Waħda mill-problemi li kellna fil-bidu u li issa qegħdin indirizzaw u li mhux neċessarjament ir-residenti kollha taċ-ċentru ta' ħalfar u ta' ċentri oħra jifhmu ċertament ħafna minnhom ma jifhmux bil-Malti, kważi ħadd ma jifhem bil-Malti u l-maġġoranza qas ma jifhmu bl-Ingliż. U allura f'dawn il-ġranet bdejna nkollu waslu l-messaġġ b'lingwi differenti, inkluż lingwi li jinftehmu sew mill-residenti li hemm ġew dawn iċ-ċentri biex huma wkoll ikunu jafu l-perikli illi ma josservawx ir-regoli illi huma rekomandati għal pubbliku in ġenerali u kemm jista' jkun huma wkoll jieħdu l-miżuri li hemm. Però nagħmilha ċara illi kull min ikollu bżonn l-għajnuna medika u fejn hu ħajoħodha mingħajr ma wieħed joqgħod iħares lejn uċuħ jew razzezz. Nara il-Simon Kassar, naħseb net. Simon? Iva, Ministru, bonġu l-Superintendent, il-Professur Għawdxin. Jekk tippermettili, Ministru, għandi żewġ mistoqsijiet. L-ewwel ħaġa, dawn il-każijiet qegħdin nistennew jew almenu wieħed naħseb jistenna li nibdew naraw każijiet illi sfortunatament ikomplu jiggravaw. Diġà nafu li hemm xi wħud illi qegħdin fl-ITU, naturalment maħniex maqtuaj mid-dinja anke tagħna jistgħu jkunu anke f'pajjiżna jistgħu jkunu każijiet fejn persuna tidħol fl-ITU. Allura l-mistoqsija din bħala pajjiż, bħala sistema tas-saħħa preparati biex b'ammont biżżejjed ta' ventilators u tamir mediku ieħor ta' dak it-tip neċessarju f'dak iċ-ċirkostanzi propju għal dik l-eventwalità għaliex naturalment kif wieħed jistenna jekk ninqabdu b'nuqqas l-ebda pajjiż musejtin għaliex ovvjament huma għandhom bżonnhom ħafna aktar minnha. U tibqa' l-mistoqsija għalkemm naf li diġà provajt tikkummenta dwar inti fil-jiem illi għaddew illi mhux ċara għal moħħ kulħadd għandna nibqgħu ġewwa m'għandniex nibqgħu ġewwa, inti u Prof Għawdxin tibqgħu tgħidu li għandna nibqgħu ġewwa, il-Prim Ministru qed jgħid u lex ġewwa noħorġu, dina ma hija ċara xejn. In-nies qegħdin jitħawtu kif inti u Prof Għawdxin tajdu hekk fil-press conference tan-nofsija wara hemm il-Prim Ministru fuq il-Media Laburista u jgħid totalment il-kontra. Tistgħu jekk jogħġobkom tiċċarawha darba l dejjem u jkun hemm linja dritta għal min-naħa tagħkom tal-Gvern. Grazzi Simon. M'hemmx verżjonijiet differenti tar-rakkomandazzjonijiet illi jagħti il-Gvern u li tagħti s-Suprintendenza tas-Saħħa Pubblika ċari illi wieħed joħroġ biss għall-affarijiet essenzjali. Jekk tista' tagħmel l-eżerċizzju fid-dar, tagħmel l-eżerċizzju fid-dar,
Jekk ma tistax tagħmel eżerċizzju fid-dar u għandek post sikur fejn tista' tagħmel eżerċizzju waħdek jew tnejn min-nies, allura dak mhux ma jfissirx li qegħdin jinkisru regoli illi tat is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Fej jidħol il-numru ta' ventilators u n-numru ta' sodod tal-ITU, iva, aħna waħda mill-affarijiet li għamilna kmieni net f'Jannar. Diġà bdejna nieħdu ħsieb biex nżidu b'mod sostanzjali n-numru ta' sodot tal-ITU illi għandna kemm ġol l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kif ukoll ġewwa Mater Dei. Mater Dei sa xahar nofsilu kellna 20 sodda tal-ITU, illum diġà tellajnihom għal 125 u għedin fil-proċess li ntellawhom għal 200. Meta ngħid sodda mhux sodda biss, imma bil-monitors, bil-ventilators u iżjed importanti bil-nurses speċjalizzati u t-tobba illi kapaċi jagħtu l-kura lill-pazjenti li jkun qiegħed ġo sodda tal-ITU. F'Għawdex l-istess minn 7 sodot telajn għal 20 tal-ITU. Però dana kollu servina biss jekk nżommu mal-kerv illi aħna qegħdin nipprevenu. Ġifieri jekk il-pubbliku in ġenerali ma joqgħodx għar-regolamenti illi toħroġ is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika u minflok il-kerv titla bil-mod kif qegħdin nipprevenu li ħad titla u allura ma jkollniex dik it-tsunami li tiġi fuqna f'salt, imma jkollna dixmara kostanti illi nistgħu nikkontrollaw. Allura jekk ma jkollniex dixmara dawk il-200 sodda fl-ITU jista' jkun ma jkunx biżżejjed. Għalhekk importanti illi nżommu dejjem ma dak illi tgħid is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Il-mod kif qegħdin naraw llum inkluż bdew 52 każ ġdid huwa mal-mod kif aħna qegħdin nippjanaw illi l-200 sodda f'Malta u l-20 f'Għawdex ikunu biżżejjed għal-ħtiġijiet ta' residenti Għawdxin u Maltin. Imma disciplina hija essenzjali minn kull persuna f'Għawdex u f'Malta. Trisha? Bonġu, żewġ mistoqsijiet. Forsi l-ewwel mill-każijiet imħabbra llum il-ġodda jekk hux kollha jinsabu fl-istat tajjeb ta' saħħa u forsi anke tagħtuna aġġornament ta' kemm hemm persuni bħalissa fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei u anke l-kundizzjoni tagħhom. U mistoqsija oħra fl-aħħar bħala Kamra tal-Aħbarijiet irċevejna ħafna mistoqsijiet minn persuni illi jaħdmu f'fabbriki li għandhom tħassib dwar il-proċess tal-fumigazzjoni. Forsi nispjegaw ftit meta persuna fuq il-post tax-xogħol, speċjalment fabbriki f'dan il-każ, imma naħseb li se tiġi estiża kull post tax-xogħol. Meta persuna tinsta pożittiva fuq il-post tax-xogħol, tiġi fumigata, pereżempju jekk hemm post ħafna dipartimenti, jiġi fumigat dak id-dipartiment li din il-persuna taħdem fih jew il-post kollu. Fuq il-pazjenti li għanna minn dawn li aħna konna investigajna l-bira, għanna 3 li qegħdin issa fl-Isptar ta' Għawdex, tajjeb huma jinstabu f'kundizzjoni medika li hija stabbli, però rridu niftakru li hemm minnhom li għandhom comorbidities oħrajn, ġifier marti ieħor li kellhom diġà qabel, allura dawn ipoġġihom għalhekk iktar vulnerabbli. U għandna 4 li daħalnihom Mater Dei. Bħalma tistgħu taraw dawk il-każijiet li aħna kellna matul il-lejl qegħdin nagħmluhom l-investigazzjoni tagħna u naraw kemm huma għandhomx bżonn jitlu Mater Dei jew inkella le. Però tajjeb ngħidu li dawk li kieku kellhom bżonn jitlu urġent inkunu daħħalnihom mill-ewwel. L-ITU għandna 4 pazjenti, wieħed għadu fuq il-ventilator bħalma konna qegħdin ngħidu u hawnhekk joħroġ ċar kemm huwa importanti li dawk in-nies li huma vulnerabbli iżjed jieħdu ħsieb saħħithom tajjeb li jiklu tajjeb, jagħmlu l-attività fiżika, jekk għandhom bżonn imorru l-isptar għal xi appuntament li huwa urġenti jmorru mhux jevitaw, jew jekk iħossu xi sintomi jieħdu ħsieb ukoll li jmorru. Huwa importanti ħafna li jieħdu ħsieb saħħitna għaliex huma dawk in-nies li għandhom mart kroniku li jista' ibatu l-iktar. Fuq il-fabbriki, importanti ħafna li meta aħna jkollna każ ġo fabbrika jew anke kwalinkwa post tax-xogħol, aħna naraw eżatt dak il-persuna fejn kien il-post tiegħu fejn kien qed jaħdem sa ġurnata minn qabel u beda bis-sintomi għaliex hemmhekk nistmaw li jkun qiegħed u jferrex il-virus. U aħna flimkien mal-management li tajjeb ngħid li mill-każijiet kollha li kellna konkurenza tajba ħafna mal-management ta' kullimkien fejn sar it-tindif tajjeb u aħna nkunu għamilna risk assessment fuq il-post ħanaraw min kienu dawk l-impjegati l-oħrajn li kienu esposti għal dak il-persuna li ġi pożittiv.
Dawk in-nies li jkunu sarilhom risk assessment u ħareġ li huma friskju, dawk jintbagħtu f'kwarantina. U fejn ikun hemm bżonn anke nagħmlu testijiet. Ġifieri fatt li jista' jkollok każ ġa fabbrika waħda ma jfissirx li inti trid tagħlaq il-fabbrika kollha, imma jsir kollox b'risk assessment. Christoph, Newsbook. Lodwa tajba, il-bira il-Papa għalli postijiet fejn hemm il-fullar, semma l-ħabsijiet bħala eżempju jista' jinbidlu fuqbra minħabba l-pandemija ta' coronavirus. F'Malta fost il-postijiet bil-fullar barra l-ħabs hemm iċ-ċentru ta' Għawdxin. Qiegħed il-Gvern jikkonsidra postijiet alternattivi fejn jistgħu jittieħdu l-immigranti u l-ħabsi f'Kordin biex l-fullar jiġi vetat u ma jkunx hemm tixrid bla kontroll u anki forsi ġew vetati imwiet. Grazzi. Grazzi Christoph. Iva, mela jiena kif diġà kelli l-opportunità li nwieġeb aktar kmieni matul din il-press brief, kull persuna u fejnu u jimini tingħata u jingħata il-kura adekwata skont il-ħtieġa tagħha jew tiegħu. Ġifieri b'eċċessjoni ta' ħadd. Kulħadd ġewwa pajjiżna għandu dritt għal kura tajba daqskemm jista' jkun. U għalhekk huwa importanti li kulħadd jikkolabora, kulħadd jikkoopera biex is-sistemi tas-saħħa tagħna ikunu dejjem f'pożizzjoni li jagħtuha dik il-kura, ma rridux jiġrilna bħalma ġara f'pajjiżi oħra, bħalissa hemm problema kbira ġo Franza pereżempju fejn qed ikun hemm numru kbir ta' mwiet mhux neċessarjament mill-mikrobu nnifsu jew mill-mart li jkollu l-persuna l-oħra u bagħad il-mikrobu jkompli jaċċelerah, imma mhux għax is-servizzi tas-saħħa mhux qed ileħqu mad-domanda ta' persuni morda. Aħna Malta għalhekk qegħdin nagħmlu dan l-appelli biex kemm jista' jkun nżommu s-servizzi tas-saħħa tagħna f'pożizzjoni li jagħtu servizz lil kulħadd u lil kull min għandu bżonn. Fir-rigward taċ-ċentru ta' Għawdxin, aħna diġà ħadna passi immedjati, fil-fatt ħadna l-passi immedjati minn qabel ma il-ħadd ħabbarna li ħajkun hemm ħtieġa ta' kwarantina għal 15-il ġurnata biex dawk il-persuni vulnerabbli, jiġifieri li nafu illi għandhom kondizzjonijiet oħra, kondizzjoni mediċi oħra, speċjalment kondizzjonijiet kroniċi, dawka ġew iżolati, ġew spostati għal ġo post differenti minn fejn hemm il-residenti l-oħra biex dawk jingħataw attenzjoni iżjed iffukata. U bekk nkunu qegħdin nipproteġu wkoll bħalma qegħdin nagħmlu fis-soċjetà ġenerali lil dawk il-persuni l-aktar li huma vulnerabbli. Independent, Albert Gallia. Bonġu Ministru, bonġu Profs Għawdxin, żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok. Ministru, inti qed li kontu qed tistennew li eventwalment naslu biex ikollna dat tip ta' numru ta' bħala każi f'ġurnata. Qegħdin tistennew li issa jkollna dawn numri similari on a day-to-day basis minn issa l-qudiem u mistoqsija fuq il-proġett tal-prefabricated hospital ukoll, tħoss li l-allegazzjoni tal-PN fuq dal-proġett ikkawżaw dewmien li forsi ma kienx neċessarju fuq dal-proġett u sa meta qed taħseb li dal-isptar għandu jibda jopera. Mela, ħan rispondi t-tini waħda ma tfakkarniex kienet l-ewwel mistoqsija. Mela fuq il-modular ITU jew kif qed jissejjaħ ukoll prefabricated hospital, dan huwa modell li qegħdin jużaw ħafna pajjiżi biex jagħtu aktar possibilità li servizzi tas-saħħa ikollhom il-faċilitajiet ta' infrastruttura, ta' equipment, ta' sodot biex ileħqu ma' domanda kbira ta' pazjenti illi jista' jkun hemmhekk. Aħna wkoll ħadna din il-miżura numru ta' ġranet ilu fejn ħriġna sejħa internazzjonali biex ikun hemm nies li aġenziji, azzjendi li jkunu jridu jitlu għal dan il-proġett flimkien magħna. Iva kien hemm xi allegazzjonijiet mill-xi kelliema tal-oppożizzjoni, kelliem wieħed partikolari tal-oppożizzjoni. Jiena bħal dejjem nieħdu dawn l-affarijiet b'serjetà, investigajnihom u ma kinux ma rriżultawx. Il-proċess huwa għaddej, hemm il-bord tal-ġudikazzjoni illi qed jagħmel ix-xogħol tiegħu, nistennew rapport tal-bord u mbagħad immexxu minn hemmhekk. Fakkarni nerġa' fuq l-ewwel mistoqsija? L-ewwel mistoqsija jekk qed tistennewx li jkollna numri similari bħallum on a day-to-day basis. Aħna dejjem għedna li figuri ta' ġurnata waħda ma tfisser xejn. Ġifieri meta kellna każijiet fejn kellna żewġ każijiet ġranet fejn kellna żewġ każijiet biss. Jew ġranet oħra fejn meta kellna 5 każijiet biss, konna pronti u għedna
ma jfisser xejn ta' ġurnata waħda. Ejja noqogħdu attenti illi għax mhux għax kellna żewġ każijiet f'ġurnata allura isu għadda kollox. L-istess illum ma jfissirx illi għadha ħajkollna l-istess numru jew iżgħar bil-forsi kbar jew bil-forsi żgħar, imma ivarjaw minn ġurnata l-oħra. Li hija importanti hija t-trend, il-graf kif tkun qiegħda tinbidel. Aħna n-numri issa huma tali illi nistgħu nagħmlu il-predictions tagħna. Il-predictions tagħna huma li eventwalment iva ħajkollna aktar każijiet, imma sakemm inżommu taħt kontroll ifisser li s-servizzi tas-saħħa tagħna jkunu jistgħu jleħqu mal-każijiet kollha. Xemmi ma nafx iżid xi ħaġa ma' din. Iva, di importanti ħafna li meta aħna nkun qegħdin ħarsu lejn każijiet, importanti ma nieħdux statistika waħda tajjeb. Aħna ftakru li aħna qegħdin infittxu iktar, jiġifieri qegħdin infittxuhom ħalla nistennew li ħajkomplu jiżdiedu. L-importanti hija li dawk li nsibu nkun nistgħu niżolawhom u li kulħadd jisma' li jieħdu l-miżuri li hemm meħtieġa biex ma nferxux iktar il-virus. Għalli jekk nkun nistgħu qegħdin dejjem ngħidu kemm jista' jkun il-każijiet li jkollna jibqgħu at a steady increase u eventwalment mbagħad meta nibdew niplatojjaw u mbagħad inkomplu nieħdu l-miżuri biex inkun nistgħu nilħqu anke ma' dak kollu li hemm bżonn. Claire, Times. So we've been getting the ages of the patients. We've also had their sex, but we're yet to find out where they're from. So we don't have any details of localities. Now we're approaching the 300 mark. Do we have certain areas that are hotspots, certain localities where you can say there are a number of cases all there? And my second question is, last week you spoke about a pregnant woman who tested positive before her C-section. Has this woman given birth, and what's the condition of the baby if so? Fuq geographical mapping, iva, ħna qegħdin nużaw program ta' database li ġiet adattata minn program ta' WHO li huwa Data li għandna d-data kollha hemmhekk tajjeb. Li aħna wkoll qegħdin nagħmlu geographical mapping ta' minn fejn ġejjin il-każijiet u għandna certain areas fejn qegħdin naraw li qed ikollna iktar każijiet, però rridu niftakru wkoll li inti l-każijiet ma jiltaqgħux biss fuq il-lokalità ta' fejn huma. Inti jista' jkollok trasmissjoni mhux biss fid-dar tal-persuni, imma jista' jkollok ukoll trasmissjoni pereżempju fuq il-post tax-xogħol jew inkellek huma ħarġu fil-komunità. Però din id-data kif ikollna ftit iktar każijiet li nkun nistgħu naraw li din hija sinifikanti statistikament nkun nistgħu wkoll nippubblikawha. Grazzi ħafna jidher li l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti żgħirin kollha. Il-messaġġ huwa da. Ejja nimxu b'dixxiplina, ejja nkomplu nkunu fukati. Il-figuri li qegħdin naraw illum huma aktar milli konna qed naraw fl-aħħar ġranet huma figuri li aħna konna qegħdin nistennew. U għaldaqstant, waqt li nżommu lil nfusna b'mod kawt u b'mod li kemm jista' jkun nevitaw kuntatti ma' persuni oħrajn, m'għandniex għalfejn inkwetaw dawn huwa figuri li aħna konna qed nistennew. Il-miżuri li ħadna u li rakkomandajna s'issa huma miżuri illi konna kienu miżuri pjanati skont dawn il-figuri li qegħdin jiġru llum u allura importanti li nibqgħu nżommu ma' dak li tgħidilna s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika ma' dak li jgħidilna l-awtoritajiet tas-saħħa biex bekk kemm jista' jkun dejjem nibqgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni u nħallu s-servizzi tas-saħħa tagħna jkunu f'pożizzjoni li jagħtu kura lil kulħadd. Żommu ġewwa, żommu lilkom infuskom saħħitkom, għatu solidarjetà man-nies ta' madwarkom ħalli flimkien nieħdu ħsieb is-saħħa tagħna lkoll. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna dal-għodu.